Ingilterra xej, Skozja xej, dro squallidu, dro deludenti, dro medjokri, loba li il-monotonija kienet l-ordni tal-ġurnata u loba fej wisq ikolli nammetti li kieku ħanuża l-terminu bit-Taljan la partita jandata appunti l-Iskozja forsi kien ħaqhom jirbħu iżjed il għaliex rajthom iżjed perikolużi u rajthom iżjed ridu għall-logħba li ma tantx sinjal tajjeb meta tqis li l-Ingilterra għandha ċertu ismijiet li fuq il-karta suppost jagħmlu differenza iżda llum naħseb jekk inċemplu lil Killa Visto biex naraw fejn kienu Harry Kane, fejn kien Raheem Sterling pereżempju, naħseb konna naqtaw figura aħjar. Ingilterra l-lum jien ma rajta kważi imkien fil-logħba, forsi kien hemm azzjoni tnejn il-qatna l-lasta ma minħalora l-Skoċċiżi. Alright, nammetti li labu għal-ħajjithom illum imma stennejt xi ħaġa iżjed mill-Ingilterra, ikolli nammetti. Issa se jiġri. Iktar minn illum rajna li l-Kroazja u r-Repubblika Ċeka jiġu drol, klassifika issa qiegħda Repubblika Ċeka 4, Ingilterra 4, Kroazja 1, Skozja 1. Ir-Repubblika Ċeka qiegħda l-ewwel għax għandha differenza tal-gols aħjar, għandha 2 minn fuq kontra l-1 minn fuq tal-Ingilterra u dan ifisser li laqqas bidro ma nirbħu l-grupp. U huwa importanti illi l-grupp nirbħuh biex nevitaw il-kanen li huma Franza, Belġu u Italja illi hemm fil-parti ta' fuq tal-polza tan-knockout. In-naħa l-oħra fil-naħa t-isfel, ovvjament qed nassumu li Franza, Belġu u l-Italja jirbħu l-gruppi tagħhom, jiġifieri, għaliex fin-naħa t-isfel mbagħad potenzjalment il-Portugallu u l-Ġermanja fit-tieni round li huma kanen komunkwe, imma mbagħad fil-kwarti tal-finali kif qegħdin l-affarijiet hemm ir-rebbieħ tal-grupp ta' Spanja jekk eventwalment nibqgħu sejrin. Insomma, m'hemmx tagħmel, jien qed nispera illi Gareth Southgate ra fejn kienu l-iżbalji u maċċek inqumu minn hemm u nġibu dik ir-rebħa li għandna bżonn biex nirbħu l-grupp. Importanti. Il-logħba ta' Repubblika Ċeka ser tkun nhar it-tlieta. Kif qed ngħidu logħba deċiżiva iżda fuq dik nitkellmu fil-preview ta' nhar it-tlieta li ġej. Mill-bqija ma tantx hemm xi tgħid iżjed fuq din il-logħba ħlif li iva ninsab iddiżappuntat kemm xejn irrabjat ukoll il għaliex jien kont qed nippretendi għalmenu wieħed b'xejn, iżda sfortunatament rajna l-logħba li rajna. M'hemmx tagħmel, nistennew naraw se jiġri nhar it-tlieta. Komplu segwu il-medja soċjali kollha tagħna, speċjalment il-paġna tagħna ta' Facebook fejn it-tim ta' Antonello Sports Blog qed itella b'mod regolari diversi aġġornamenti fuq Formula 1, UEFA Euro 2020, Coppa Amerika kif qegħdin taraw, MotoGP dal-weekend ukoll, hemm il-Grand Prix tal-Ġermanja. Il-video li jmiss jkun nhar il-ħadd filgħaxija fit-tmiem il-Grand Prix ta' Franza tal-Formula 1 fejn se nagħmel analiżi fuq dak li rajna fuq it-tiġrija. Nagħmel ukoll ir-repeat tal-programm l-intervista fuq dal-istazzjon ta' YouTube għada wkoll, jew min qed jaraħ fuq YouTube jista' jsib l-intervista u jara l-programm li kien fuq l-UEFA Champions League minn ma għadu ma nkitibx jinkiteb, klik klik klik. Kif tlestu minn dan kollu, ħalma ngħidilkom ħamlu li xjaten tridu. Il-lejla tajjeb ħbieb.